L-intriċċi fil-Partit Nazzjonalist qed jiżdied minn mal-jum, fl-aħħarsijat komplow intensifikaw fil-jum tal-erba' ħadu s-sura tagħhom meta l-membri tal-Kunsill Ġenerali, l-ogħla organu tal-Partit Nazzjonalista, kienu qed jivvutaw fil-votazzjoni bikrija. Fil-jum tal-erba' votaw 484 kunsillier mill-1630 kunsillier li hemm eligibbli biex jagħżlu, jekk it-tesserat ikkonfermawx lil Adrian D'Elia bħala kap jew issir tellieqa l-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Il-votazzjoni se tkompli l-ġimgħa fil-għaxija u fil-jum tas-sibt. Intant kunsillieri nazzjonalisti li tkellmu magħna bil-kundizzjoni li ma nisponuhomx jew niżvelaw imqar xi ħaġa dwarhom qalu lil One News li esponenti mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil kienu qed iħeġġu lill-kunsilliera biex jivvutaw favur elezzjoni għall-kap. Fi kliemhom ma filħux aktar għall-intriċċi li tisiru u semmu fost l-oħrajn l-eks segretarju ġenerali u l-eks ministru nazzjonalista Luis Galia. Is-sorsi tagħna qalulna li Luis Galia tsaħan sitra jċempel u jara kif se jikkonvinċi lit-tesserati biex tgħaddi tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Fl-aħħar jiem dak li tqabbad biex jagħmel is-suppost tiġdid u bidliet fl-istatut tal-Partit tal-Maduma qal li D'Elia ma jistax jibqa' kap u akkużah li qed jabbuża mill-lealtà tat-tesserati. Intant dik li hija mifhuma li hija waħda mill-kunsilliera nazzjonalisti ippubblikat messaġġ li bagħtet lill-eks deputat Paula Mifsud Bonnici li jidher li dejqitha bil-messaġġi tagħha. Dan kollu qed jiġri fl-isfond li Arrigo semma ħtief ta' informazzjoni fil-waqt li d-deputati ribelli u li sfiduċjaw lil D'Elia ċaħdu l-inkisret xi protezzjoni tal-informazzjoni. Intant fil-messaġġ lil Paula Mifsud Bonnici issemma wkoll l-eks deputat nazzjonalista Richard Muscat. Nhar it-tlieta fuq l-Independent u Times, Richard Muscat u Paula Mifsud Bonnici kitbu favur li t-tesserati jażlu kap ġdid. Fl-artikli identiċi huma attakkaw bla rażan lil D'Elia u qalu li jeħtieġ issir xi ħaġa biex isalvaw il-partit mill-istat diżastus li jinsab fih. Semmu t-telfiet elettorali tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali li ġraw taħt it-tmexxija ta' D'Elia u qalu li l-kitba hija fuq il-ħajt. Intant fil-waqt li d-deputati ribelli ħarġu stqarrija oħra bi kliem forma ta' kampanja elettorali fejn komplow jimbuttaw l-elezzjoni ta' kap fejn ikunu jistgħu jitfgħu iż-wiemel tagħhom u jtajru ras D'Elia, dawk imsejħa bħala l-vuċi tat-tesserati daqgħu l-qampjena tal-fazzjoni D'Elia. L-istqarrija mibgħuta mill-membru tal-Eżekuttiv favur D'Elia, Andre Grech, appellat lill-kunsillieri tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista biex jażlu li jibqgħu jisaħħu l-partit bid-direzzjoni ċara ta' Adrian D'Elia. L-istqarrija tal-fazzjoni D'Elia ma naqsitx li żerżaq botta u attakk fin lill-fazzjoni l-oħra li sfiduċjat lill-kap. Fil-fatt din temmettajt li t-tesserati jistgħu biss jimmaġinaw kemm il-ħidma ta' Adrian D'Elia kienet tkun ikbar u iktar b'saħħitha bid-determinazzjoni tiegħu li kieku flok iwaqfuh dawk li qegħdin ikunu appuntamenti annwali rikonferma tiegħu minn flok ikunu appuntamenti li jkunu ta' għaqda wara it-tmexxija.